Lira politika. il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Grazzi ta' dik il-merħba sabiħa lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Sinjuri, l-odwa tajba nilqakom għal din l-attività politika ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Insellem li telespettaturi kollha ta' One li semmija ta' One Radio u lilkom kollha li tissegu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Qabel ma nibdew din l-attività politika, il-Partit Laburista isellem il-memorja tal-Professur Oliver Friġġieri, pilastru ewlieni tal-letteratura Maltija. Nirringrazzjawh tal-kontribut imprezzabbli li tal-is-soċjetà Maltija u nagħtu l-kondoljanzi tagħna lill-familjari tiegħu. Nagħtu issa bidu għal din l-attività politika u nsejjaħ l-ewwel kelliema, is-soċjologa Dr. Maria Brown. Bonġu. Rrid ngħid li l-enerġija li tilqawni biha kull darba li nixref dik l-għadba dejjem tolqotni ħafna, dejjem tmissni ħafna. Mill-uffiċjali li dewni fl-intrata minkejja l-protokolli tal-maskra, tat-temperatura, fortunatament l-entużjażmu tagħhom kien iktar għoli mill dak li mmarkalhom moħħi. Sal-uffiċjali tal-partit li organizzaw dan l-appuntament ta' kulħadd naħseb għalihom ishom il-gazzetti għalija ta' nhar ta' ħadd, il-breakfast tal-ħadd filgħodu. Però ħadd wara ħadd nosserva li jintermedjaw il-kontributi tal-kelliema b'reqqa, b'effiċenza, anke b'rispett u kemm importanti li kull kelliem f'dan il-forum la jkun numru, la jkun filler u wisq anqas token. U x'jixhed dan dwar il-Partit Laburista għalija? Jixhed li dan huwa partit li huwa kommess għall-inklusività. Li f'100 sena ħidma mhux talli ma kibritlux rasu, talli jipprattika vulnerabilità kostruttiva, fis-sens kostruttiv. X'jiġifieri? Jiġifieri dan huwa partit li jiena narah nosservah iniżżel ix-xater għall-iskrutinju minn partijiet ta' interess, minn stakeholders lokali u internazzjonali
U kas fuqtu u mal-fora mit-tidea fejn jiena chairperson tal-forum soċjetà fejn kulħadd jimxi l-qudiem. Dan huwa forum xprunat mill-kollaboraturi li messitni naħdem magħhom, nies ġenwini, nies ħabrika, nies b'viżjoni, nies li jqajmu mistoqsijiet diffiċli imma relevanti ħafna, u mhux dawk biss li huma membri tal-forum li qed jagħmlu sensiela tal-laqat ma' partijiet ta' interess differenti, imma anke dawk li laqgħuna. Aħna għamilna madwar 45 laqa f'temp qasir tista' tgħid. U dawk li laqgħuna ġejjin minn kampijiet soċjali differenti u għaqdiet mhux governattivi li huma kritiċi wkoll tal-ħidma tal-gvern, laqgħuna, tkellmu magħna, trade unions differenti, kulħadd fetħilna l-bieb tista' tgħid anke entitajiet privati u tallimna ħafna. U magħna ddiskutew fejn nistgħu ntejbu, fejn qasna u anke fejn insejna. U għaliex il-Partit Laburista huwa hekk? Għaw min jgħidlek għax f'Malta il-Partit Laburista huwa il-Partit Progressiv. Ħankun onesta magħkom, jien din tinkwetani. U tinkwetani mhux għax ma nħaddanx idejat progressivi. Ħaniftehmu, inkunu inġusti kieku ma narfux kemm il-Partit Laburista wettaq xempji ta' politika progressiva. Uħud minnhom jien dawn sibthom lesti. Twellit f'pajjiż fejn diġà kienu hemm. Ħadd l-ewwel nifs indipendentement minn ġu fommi u għax dak in-nifs insertajt ħadtu fuq territorju Malti. Bħala wilt kelli Children's Allowance, bħala mara kelli vot, bħala studenta kelli edukazzjoni sa ma gradwajt darba 2-3 li ngħiduha mingħajr l-għajnuna finanzjarja tal-Istat frott ħidma ta' amministrazzjonijiet differenti ma kontx nasal. Fuq kwistjonijiet oħra għex tit-taqbida u r-riformi li wittew it-triq f'Malta għal-liġi tad-divorzju, rikonoxximent legali għal min jikkoabita, ugwaljanza ta' żwieġ u adozzjoni, estensjoni ta' trattament IVF, bidu ta' aċċessibilità għal morning after pill. U bekk issa, illum qed nara lill-uliedi li relattivament reċenti twildu ħadu l-ewwel nifs indipendentement din id-darba minn ġufi u għax dak in-nifs inserta ħaduh fuq territorju Malti. Dawn l-opportunitajiet sabuhom lesti. L-aċċess diġà kien hemm. Mela tgħiduli fejn qiegħda l-imma. Hawn qed nara ħafna ġenituri, apparti dawk li qed isegwuna, u oħrajn li mitħla sew taż-żgħażagħ, anke għaliex bil-kontribut tal-Partit Laburista, iż-żgħażagħ f'pajjiżna huma ħafna iktar minn backdrop waqt mass meeting, huma ħafna iktar minn eye candy fuq billboard elettorali. Iżda lura l-ulidna. Meta taħsbu li jaħarquni ulidi? Jew mhux kollha imma l-istereotipiku millennial. Meta jaħarqek? Mhux meta jaħsbu li l-manna taqa' mis-sema, mhux meta jieħdu l-affarijiet for granted, mhux meta ma japprezzawx jew addirittura iħossuhom entitled, u hawnhekk tiskatta l-konnessjoni ma' twemmin li nħoss se taqajjem rasu f'pajjiżna. Twemmin li għalija huwa diskutibbli u ħanajt għal xiex li l-Partit Laburista f'Malta huwa il-Partit Progressiv. X'implika twemmin hekk? Jimplika li l-Partit Laburista għandu l-monopolju fuq l-ideoloġija u l-politika progressiva? Jimplika li l-Partit Laburista biss jaf xi tfisser tkun progressiv. Jiġifieri il-Partit Laburista huwa l-uniku partit li jista' joħroġ b'liġijiet, miżuri u inċentivi progressivi. U allura, b'konsegwenza, il-Partit Laburista irid iżomm dik ir-reputazzjoni akkost ta' kollox, anki akkost li nikkultivaw l-entitlement. U issa mhux fuq tfal u żgħażagħ qed nitkellem, iżda bħala mentalità, bħala stil ta' ħajja. Għadna kemm tlifna l-professur Firġieri. Ħanikwota frażi mill-kitba fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Meta l-partiti jisiru skop fihom infushom, il-valuri josfru. Jiena niftaħ qalbi magħkom mhux tal-li nifhem, tal-li nixed, b'wiċċi minn quddiem nixed, li wara l-ewwel deċenju ta' snin 2000, fl-2011, l-2012,
konna f'sitwazzjoni ta' faqar, speċjalment materjali li hija ħafna għar minn tal-lum. Sitwazzjoni li kienet umiljanti ħafna, frotta bosta fatturi, prattiċi klassisti kienu dawk fost l-aktar li kienu jifrustrawni u li jweġġaw lid-dinjità. Allura nifhem dak iż-żmien il-bżonn ta' gvern li ma jibgħatx biskontijiet iżda anki ċekkijiet. Illum lill-Ministru Xikluna lill-firma tiegħu rajta kemm il-darba fuq dik l-iktra memuża maċ-ċekk. Għandi l-pjaċir nara hawnhekk nawguralu għal kariga ġdida. Naqsam miegħu b'mod relattivament iktar modest kapital akademiku u teknokratiku u għalhekk għax offra dak il-kapital daq sodisfazzjonijiet umrar li ġib magħha ħajja li iktar pubblika għax politika milli akademika. Illum jiena Ministru mhux qed ngħid li ċ-ċekkijiet għandhom jinqataw. Jaf ikollok tagħmel disclaimer warajja ħanħarbatlek l-aġenda. Imma x'qed nipproponi? Qed niċħat l-entitlement fis-sens imnawwar li spjegajt. Wara kollox, ebda servizz provdut, saħħa, edukazzjoni, akkomodazzjoni soċjali ma jittieħed b'xejn. Anki di ta' childcare b'xejn, ħansemmi waħda mill-iktar. Bir-rispett kollu naqtawa, iċ-childcare mhux b'xejn, il-garanziji li jagħti il-gvern fuq proġetti mhumiex b'xejn, il-mediċini mhumiex b'xejn, il-vaċin kontra l-COVID li jingħatalna mhux ħajkun b'xejn, xejn mhu b'xejn. Kull ma semmejt imħallas mit-taxxi tagħna. U jekk mhux strettament ta' Malta, aktarx ta' ċittadini oħra bħalna fl-Unjoni Ewropea. Għalhekk iċ-ċittadini iktar milli benefiċjarji tista' tgħid huma aktar shareholders, żgur mhumiex reċipjenti ta' karità u żgur mhumiex reċipjenti tal-klijentaliżmu. Għalfejn? Għax f'da sens biss kulħadd jista' jimxi l qudiem. X'irrid ngħid? Qed nipproponi lob bil-kliem, ma nibqgħux ngħidu benefiċjarji, nibdew ngħidu shareholders tidher isbaħ. Jekk wara sekwenza ta' rebħiet elettorali, distak ġmielu fil-voti u trust ratings li jitħarku pasta nemla, inċekknu dak li qed ngħid għall-lob tal-kliem, tafu x'inkunu? Jekk fi żminietek ma nissofistikawx kif il-partit u s-soċjetà Maltija jingaġġaw mal-ħsieb progressiv. Apparti ċwieċ, possibilment blamat ta' minu laqi, inkunu wkoll entitled. Mexxej entitled ta' maġġoranza u anka minoritajiet entitled. Jiena nemmen li bħala partit u bħala soċjetà irridu nkomplu niżviluppaw l-ingaġġ tagħna mal-ħsieb progressiv. Li tkun progressiv tfisser li ma nipperpetwawx il-firda, iżda kif qal Friġġieri snin ilu fl-istess kitba għadna ma tallimniex kif ngħixu flimkien. U l-ġlieda għall-ħaq u tribaliżmu tal-partiti ma jmorrux flimkien. Anki għax ikkonsidraw l-effetti devastanti li jirriżultaw mill-imxija tal-firda f'kuntest ta' entitlement imnawwar. Fl-istess ħin, anqas għandna narmu l-parametri, stile free for all. Il-kunċett wara progressiv timplika progress. Jiġifieri element ta' mixja, ċaqliq. Għalfejn? Għax hemm gap. Il-gap bejn li nemmen u nipprattika jien f'dan il-jum, f'dan il-post, f'dan il-punt. U dak li jemmen u jipprattika l-estrem liħor li mhux qed naqbel miegħu. Il-ħsieb progressiv jitlob ċaqliq f'xi direzzjoni, iżda mhux neċessarjament direzzjoni lineari. Fil-fatt jiena għalhekk nemmen ukoll li għandna naħsbu darbtejn meta naqbdu nużaw di tal-U-turns bħala kritika negattiva bla doċċ. U-turn jista' jkun hemm bżonna jekk dik timplika diskussjoni, dibattitu b'mod progressiv. Kelma li l-Prim Ministru jħobb juża hija l-kelma kuraġġ. Meta jgħidha hu fost oħrajn, tinħass li mhix buzzword, tinħass sinċira, tinħass li temmina, u tinħass li fil-waqt li tajda lilna tkun qed tajda lilek innifsek ukoll ma nlumikx fit-12 xahar bejn taqlib politiku. Pandemija, migrazzjoni irregolari, manival, ħatrit pulizija u ġudikatura, min jaf kemm għatta lilek innifsek ukoll, kuraġġ.
Jiena nemmen li hemm futur progressiv x'nisiltu flimkien. Bla ma nċedu għat-tribalizmu, bla ma nisfruttaw id-dinjità bħala ballun politiku, bla ma nikkultivaw l-entitlement imnawwar. Intant, jien illum hawnhekk qiegħda. Kuraġġ. Grazzi. Grazzi lis-soċjologa Dr. Marija Brown, nistieden issa tieni intervent lil Professur Edward Cicluna. Grazzi. Ninsab emozjonat daqs l-ewwel ġurnata li ġejt hawnhekk 12 sena ilu u għad jiena se nkun magħkom bħala Partit Laburista. Gburi wkoll illi l-ħolma li kelli dakinhar meta nħares lura llum tieħu gost tajda li lħaqniha. Il-ħolma kienet illi tħares fajnejn it-tfal tiegħek u tfal oħrajn u tgħidilhom tuna ċans bħala partit bħala li jitla fil-gvern ħanurukom. Mhux għax dejjem bl-istejjer tal-passat minn taftila minn tafniża x'kemm ħdimna, imma it-tfal tagħna ma kinux jafu 25 sena fl-oppożizzjoni ma jiftakru xejn. U hekk illum issa wiċċna minn quddiem m'hemmx għalfejn toqgħod tgħidilhom l-istejjer jafu jħossu mill-benefiċċji u wkoll mill-ġid illi kapaċi jikkrea u jqassam dan il-gvern. 12 sena tiegħi fil-politika nista' ngħid illi hija l-istorja tal-Partit Laburista fl-aħħar 12 sena. Qabel is-sitwazzjoni kienet u jiena fl-Università niftakar ċar, akademiċi u studenti li jissimpatizzaw magħna ma tarahomx. Ma tafx fejn huma. Ħadd l-oħrajn kulħadd jitkellem u dan u kulħadd oxortu jistħi illi sa jkun hemm xi ħadd illi jarfu illi jappartjeni jew inkella iħaddan it-twemmin tiegħu ma' dan il-partit. U jiena għadt kif jista' jkun. Ġifieri barra minn Malta l-Partit Laburista, modern u kollox, għaliex m'għandniex ikollna partit kif inhu llum. Issa m'għandniex għalfejn noqgħod nispjega. Partit modern, partit universali li għandu tfal, iż-żgħażagħ, l-ommijiet, il-ġenituri, nanniet flimkien. Qabel niftakar kien hemm żmien bir-rispett kollu anzjani biss kien ikun hawn għax jemmnu fil-passat u kellhom l-esperjenza. Imma ma konniex wasalna, ġifieri kellna biċċa xogħol kbira. U jien ħassejt illi bil-move tiegħi bil-dana u oħrajn illum issa mhijiex daqshekk diffiċli, imorru biċċhom minn quddiem u jgħidu iva aħna nemmnu fil-Partit Laburista u għaliex aħna kapaċi. U issa dana u rejnieh. Id-daħla tiegħi kienet sintomu ta' qalba illi u għandha sinifikat anke llum illi naċċettaw lil kulħadd. Min kien magħna u kien mhux fil-miftuħ, oħrajn li kienu anzi kellna nistgħu ngħidu, konna ngħiduha illi min mhux kontra tagħna huwa magħna. U fil-fatt dan huwa. Sa naċċenna ftit affarijiet, is-suċċessi sa aħna kulħadd jarhom il-puntu di vista tiegħu. Jien se narhom il-puntu di vista tiegħi x'kienu l-ingredjenti tas-suċċess li wasalna fejn wasalna. L-iktar waħda kienet preparazzjoni intelligenti u tajba minn qabel l-elezzjoni fil-programm elettorali. Sar xogħol qabel l-2013 fejn tħallna f'miżuri waħda fuq waħda, nistmawhom, nippruvawhom, nimmudellawhom. Kien tim kbir, però hawnhekk fost il-kabinet li nifirħilhom, il-kabinet ġdid li nifirħilhom
u nawguralhom taħt il-Prim Ministru Robert Abela. Però minnaħa l-oħra ma jistax ma jkollix soft spot għal persuna li se jieħu il-kariga ta' Ministru tal-Finanzi, Clyde Caruana. Jiena bwiċċi minn quddiem għatlu l-Prim Ministru illi għamel għażla tajba ħafna. Il-Clyde illi nafu mhux għax kien studenti għaj biss, imma għal fatt illi ħdimna flimkien minn dejjem wara l-kwinti jaħseb u jikkalkula u ħafna mill-miżuri dawk li għamlu dawk nagħmluhom riformi, speċjalment fl-in-work benefit, fit-child care u da kollu, kien jaħdem u dejjem bl-idea tiegħu. U allura jiena moħħni mistrieħ illi nista' nirtira minn din il-pożizzjoni u sa nħalli xi ħadd denju li kapaċi jagħmel dak ix-xogħol. X'kienu l-oġġettivi? Li nindirizzaw il-feriti kbar li kellna fl-2013. Dak kollox. L-ewwel waħda l-enerġija għolja li kisret lil kulħadd. Dik kienet bil-fors li tindirizzaw, issa jgħidulna electrogas diesel u nieżel u tila u dak u hekk u qrati u il-puntu illi bħalma ngħidu bl-Ingliż illi meta inti kollok il-fliskatur u taħsel it-tarbija u jitħammeġ xi ilma, tarmih l-ilma imma l-tarbija ma tarmijiex. U l-impjant kien kruċjali biex naqilbu l-folja minn enerġija għolja li tħammeġ għal enerġija irħas u li żżomm l-arja inqas maħmuġa milli kienet qabel. Dik kienet waħda mill-ewwel prioritajiet tal-Gvern. It-tieni kellna s-sistemi ta' benefiċċji. Mhux li tagħmel li tonfoq faċli, imma li nivvintaw benefiċċji li jinkoraġġixxu x-xogħol, li jinkoraġġixxu dak li jkun mhux jibqa' d-dar imwaħħalem quddiem it-television u jilgħab il-games, mhux qed nitkellem mal-anzjani qed nitkellem maż-żgħażagħ, unemployed, imwaħħlin hemmhekk għax ma kienx fl-interess tagħhom li jaħdem. U aħna b'dawk il-benefiċċji jekk wieħed jistudjahom isib li jinkoraġġixxu x-xogħol, li inti toħroġ l-bżulija li tmur taħdem għall-familja. Sew jekk inti unemployed, sew jekk inti single parent, sew jekk m'għandikx kont interessat li taħdem. It-tielet waħda kienet in-nisa. Konna ngħidu max in-nisa aħna Katlik nħobbu l-familja, mela le ma tħobbix il-familja, imma kien hemm ħafna bsaten, kien hemm ħafna glass ceilings, kien hemm ħafna impedimenti biex huma jaħdmu. U meta aħna neħħejnihom u nkoraġġihom speċjalment bi-child care b'xejn l-ewwel waħda, però ħafna taxxi credits u oħrajn, innexxielna nżidu l-parteċipazzjoni tan-nisa u ma bqajniex l-aħħar fl-Ewropa imma ġejna ħafna il-fuq. Kenna wkoll l-anzjani, ninkoraġġuhom biex jirtiraw. Dik hija elective aging kien hemm benefiċċji u golden handshakes biex joħorġu kemm jista' jkun ħalli jitilqu minn dik l-enterpriża u dik l-oħra. U hemmhekk ukoll ħdimna fuq dana. Kenna wkoll ferita li d-dejn mhux xejn, dejn ma fuq kemm bżonn u mbagħad għandek it-tfal tiegħek smajni frażi ta' Ministri tal-Finanzi qabel u Prim Ministri li kollox mhux xejn. U issa nafu ġifieri, rajna l-kriżi ta' dak iż-żmien kif iffaċċjawha bħalma tiena fil-budget, jieħdu għalihom meta ngħidu li joffrewna il-botots, imma dak biex tissinifika x'kienet ir-risposta għall-kriżi, ma kienx hemm flus x'tonfoq kontra llum illi aħna x'ħsibna u ġemmajna u b'dak laqal kollu kellna aħna nkunu nistgħu nagħmlu dawk il-miżuri li għadna kemm għamilna. Biss il-fatt illi anka sal-lum għadna għaddejjin fuq dawn il-miżuri. Illum bħalissa dil-ġimgħa sal-bieraħ kellna missjoni virtwali iva mill-World Bank. Qed nerġgħu nistudjaw il-benefiċċji soċjali kollha biex naraw li jagħmlu sens. Għax minn sena għal sena dejjem tagħmilha l-aħjar, imma mbagħad meta inti toqgħod lura u tara dak kollox jagħmlu sens, jista' jkunu anke kontra xulxin, jista' jkunu mhux progressivi. U qed jgħinuna ħadu gost ħafna il-membri tal-World Bank illi raw sistema tant hija tajba, tant illi anke l-fatt li aħna tlabna din l-għajnuna ukoll laqtithom illi għandna sens illi aħna rridu dejjem nimpruvjaw, dejjem nirriformaw
biex intejbu is-sistema soċjali tagħna. Kien hemm deċiżjoni diffiċli, issa intom taħsbu l-deċiżjoni diffiċli min jaf x'kienu. Ħanajdilkom waħda. Għax kienet diffiċli iva biex tfehma lin-nies tagħna wara 25 sena fl-oppożizzjoni li qalgħu fuq rashom li tgħidilhom l-ewwel ħaġa li se nagħmlu naċċettaw il-baġit ta' ħadd ieħor. Tistgħu timmaġinaw iva diffiċli ħafna. Għaliex imma kien hemm pajjiżi li ma ċċettawx u qalbu kien hemm instabilità enormi. Imma aħna għal raġunijiet ta' stabilità politika u ekonomika iva aċċettajna, twikjajna, qasqasna, irranġajnieh biex jolqot mal-programm tagħna, imma ċettajnieh għaliex kien iffaċċjajna l-importanti mexxi u mbagħad nibdew nippjanaw għal budget li mbagħad ħabbarna f'Ottubru tal-2013. Oħra deċiżjoni diffiċli, speċjalment għalina, Partit tal-Ħaddiema, kienet illi nitfgħu inneħħu l-piżijiet l-ewwel mhux fuq il-pensjonanti u żgħir hekk kieku l-first reaction kienet tkun fuq il-middle class. Nafu illi l-middle class il-familji bit-tfal illi laħqu għax il-ġenituri tagħhom batuhom l-iskola u rnexxew, daw kellhom piżijiet ta' taxxi illi ta' min jekk innaħħuhom sa ninkoraġuhom jaħdmu. Ħallu mbagħad jipproduċu dis-siġra tipproduċi l-frott li mbagħad biha nkun nistgħu nqasmu il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali l-persuni b'diżabilità, eċetera. Diffiċli kienet ħafna illi inti tgħidilhom minflok tibda minn isfel, tibda minn nofs, imma għamilniha u issa minn is-saporta induna għal xiex għamilniha. Illi meta li nraħsu l-enerġija qabel ma nbniet l-impjant. Issa lifna bil-qudiem, ġifieri bdejna nagħtu l-frott, però konna persważi li dik sa tagħti l-frott u nistgħu nqasmuh minn qudiem. Għax il-familji ma setgħux jissapportu iżjed. Niftakruhom il-door to door, nidħlu fid-dlam, fil-kurutur u bil-lampa żgħira, niftakruha ċara. U fil-bart, ridna l-ewwel nagħtu n-nifs lill-familji u mbagħad tajna lill-enterpriżi. Li nippremjaw din qatta ma' min jaħdem, il-bżulija, l-in-work benefit tapering, il-childcare dok kollha kienu għal dak l-iskop. Li lest li naqtaw it-taxxa wkoll lil min jinvesti, il-min lest li jipproduċi, nirrispettawhom. U hawnhekk nista' ngħid il-Prim Ministru jekk għandu xi ħaġa li laqtitni kienet li kwalunkwe ħaġa nippruvaw ngħaddu jiġu l-amministraturi, l-burokratiċi, għamil dik ir-regolament u tfaqqadek għax inna li ju għax hekk u għax il-World Bank u da. Imma l-ewwel mistoqsija jgħid, imma iż-żgħir kif se jintlaqat l-entrepreditu qaww, jiġifieri n-nies fin-negozju, iż-żgħir, sa toqtu jew se jispiċċaw b'xi btiżijiet u nkissruh. Dawn il-fatt li inti tpoġġi ruħek fiż-żarbun ta' huma kwalitajiet sbieħ u għalhekk jiena ottimist kbir b'Robert Abela illi ħafna. Oħra importanti hija illi nilqgħu l-investiment minn barra. Li l-bieb miftuħ dejjem lest nisimgħuhom jiġu bidejat huma jiġu. Spiċċajna li huma jiġu minflok aħna noqogħdu niġru warahom li ħaġa sabiħa ħafna. Nisperaw li meta l-affarijiet jinnormalizzaw anke qegħdin issa bħalissa m'għandniex noqogħdu nistennew, imma ikunu iktar nistgħu niffaċċjawha iktar minn quddiem. Għax fuq kollox irid ix-xogħol ikun hemm ix-xogħol u min jaħdem sew fil-privat u sew fis-settur pubbliku. Jiena dejjem naħseb f'dik ix-xena ta' trejn fl-antik ħafna nies politi bil-dana bil-ċoff u bil-kpipel sbieħ u ħadd ixejjer. Imma trejn ma timxix bihom, it-trejn timxi minn qiegħed quddiem, iswed faħma bin-nugrufun jimpala l-faħam u bih it-trejn timxi u għalhekk aħna għandna bżonn naħdmu xogħol u xogħol u nawgura l-kabinett illi ma jitlaqx ix-xogħol minn taħt idejh. Wara hemm żewġ disċiplinijiet, disċiplina fuq il-kabinett u fuq il-membri parlamentari illi jridu jagħtu rendikont kif fil-fatt qiegħda ssir imma iżżid li nagħtu rendikont li l-miżuri kollha tal-budget inwettquhom u l-istess il-miżuri li nagħmlu fil-programm elettorali u nibdew naħdmu wkoll issa għal programm elettorali ġdid
l-aħħar disciplina hija fuq l-infiq. Ara taħsbu li s-surplus jiġi mix-xejn. Kuljum jinqala xi ħaġa u hawnhekk sħabi jafu x'jiġifieri kemm nagħmlu ilhom diffiċli qabel jintefqu l-flus. Mhux ma jistgħux jintefqu l-flus, imma jridu jintefqu bir-raġun. Għaliex ħafna drabi l-istess jiġibulna papers u dana u mexxu u nimxu. Le, irid isir bil-aqal, inkluż il-flus. U mbagħad jekk inti tirrispetta dal-affarijiet bħalma ngħidu bl-Ingliż, the rest is history. Il-deficit bdeda nieżel, is-surplus sar, id-dejn niżel tagħna iċ-ċans tal-ispazju u flus biex inkunu nistgħu nonfqu fuq il-pensjonijiet, fuq il-persuni b'diżabilità, fuq il-ħaddiem, fuq kulħadd u mbagħad jiġi. Imma bħalmat irid ikun hemm dawn il-prerequisiti. Illum għandna Prim Ministru li da kollu raħ għaddej, jaf x'jiġifieri, jaf li saru żbalji wkoll, imma irid iħares il-qudiem. U għalhekk illum għandu kabinet ġdid, nafu li mhux faċli, żgur perswas li ma rridx jara l-ġurnata tal-bieraħ xi darba oħra f'ħajtu għaliex fil-kotba taf biżejjed, naqraw biżejjed ir-rixafilija l-iktar ħaġa diffiċli għall Prim Ministru li jkun waħdu u jrid jieħu dawk id-deċiżjonijiet, imma hu jrid jieħu dawk għaliex irid iħares il-qudiem, irid tim. U jiena għalhekk kont lest li nikkoopera miegħu għax nemmen illi se jmur jiffaċċja l-elezzjoni tiġi meta tiġi bil-futur, bil-qudiem tal-passat sabiħ biex jagħti il-garanziji u jagħti dak il-komfort, imma inti tmur b'tim tal-futur. U għalhekk jiena nemmen illi nagħtu ċans lill-kabinett iktar żagħżugħ, iktar b'enerġija biex juri ruħu ħalli meta jiffaċċja l-elettorat jgħidlu il-Prim Ministru jgħid dawn huma t-tim tiegħi. Nagħlaq billi ngħid illi jekk hemm xi ħaġa li se naħdem għaliha hija li nnormalizzaw kemm jista' jkun l-affarijiet fil-pajjiż li nafu li ma ġietx minnha, imma min-naħa l-oħra rridu naħdmu wkoll aħna biex noqorbu kemm jista' jkun. Bħalma kien diffiċli għal ħafna speċjalment laboristi jew soldati tal-azzar li jaċċettaw nies min-naħa l-oħra għal magħna, imma issa nafu x'tfisser kemm kienet importanti li jkollna moviment minn kull imkien u nies li rnexxew kienu kapaċi u ma kinux finta, kienu nista veru illi qasmu u huma kuntenti li qegħdin magħna u aħna kuntenti bihom ukoll. Issa baqanna pass ieħor illi ninnormalizzaw, speċjalment fis-servizzi finanzjarji. Ma jistax ikun nibqgħu nitqatlu bejnietna quddiem il-barranin u nbaxxu numiljaw ruħna. Ma jistax ikun. U jiena mill-Bank Ċentrali barra l-oġġettiv tal-istabilità finanzjarja sa naħdem biex kemm jista' jkun sew min-naħa l-MPs kollha kemm huma. Lest li niltaqa' magħhom u nkellimhom, hemm bżonn li quddiem il-barrani ninaqdu nidru bħala Maltin. Grazie. Grazzi lill-Professur Edward Cicluna u nistieden issa biex jindirizza din l-attività politika lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Grazie. Irrid nibda b'tislima lill-memorja tal-Professur Oliver Frigieri. Patriott Malti li ħabb u ċċelebra l-identità Maltija. Kondoljanzi sinċira lill-familja tiegħu. Ħbib tiegħi ninsabu f'jiem fejn barra minn xtutna l-effett tal-pandemija mill-aspett mediku u mill-aspett ekonomiku qiegħed jinħassew. Dik hija r-realtà li qed naraw barra minn xtutna. Mill-gżira l-aktar qrib tagħna minn Sqallija tibqa' tilha l fuq lejn l-Ewropa u tħares fejn tħares tara kejos totali. Ta' ħabib tiegħi li dil-ġimgħa kont qiegħed nitkellem miegħu jaħdem fi Sqallija, jaħdem fl-agrikoltura, għatlu x'kien qiegħed Malta mhux qiegħed xogħol Sqallija. Għalli Sqallija li biex tiċċaqlaq
minn villaġġ għal ieħor u ġieħ tar-ras kullum kien żona rossa. Dawk ir-realtajiet. Kullum kien magħluq. Ħwienet magħluqin, restaurants magħluqin, toroq vojta. Dawk huma r-realtajiet li rridu napprezzaw. U meta napprezzaw u nifhmu dawk ir-realtajiet, inkunu verament nistgħu napprezzaw kemm qegħdin tajjeb f'pajjiżna. Dawn huma realtajiet li ma jista' jmerjhom ħadd, ħarsu lejn Franza, ħarsu lejn l-Awstrija. Araw xi jiġri. Lockdowns kullum kien magħluq. Normalità. Mhux talli ma morniex għal miżuri ta' austerità ħarsu mill-aspett fiskali x'qed jiġri ukoll barra minn pajjiżna. U bil-forsi konna nagħmlu dal-paragun għax aħna maħniex iżolati mill-bqija tad-dinja, aħna parti mid-dinja. Miżuri ta' austerità, nies eluf għexieren eluf jitilfu x-xogħol. Gvernijiet li l-pista d-dejn qed jaffiġhom. Kellhom diġà problemi ta' d-dejn u llum dak id-dejn mhux jifilħuh. U għax mhux qed jifilħu d-dejn ma jistgħux jagħtu miżuri biex jagħtu support lill-ħaddiema, lin-negozji, lill-impjiegi. Aħna f'pajjiżna x'għamilna dil-ġimgħa? X'għamel Edward dil-ġimgħa? F'nofs pandemija, wara budget fejn qassamna u qassamna u qassamna, wara pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fejn qassamna 900 miljun oħra, iktar milli qassamna, investejna. U x'għamilna dil-ġimgħa? Batna ċekkijiet f'ammont ta' 11 miljun euro biex nindirizzaw inġustizzji tal-passat. Jiġifieri f'nofs pandemija, mhux talli qed naħsbu fil-lum, mhux talli qed naħsbu biex nagħtu support bil-weight supplement. Lin-negozji tagħna dak qed nagħmluh. Imma tinħarsu wkoll biex nindirizzaw dak li ġara fil-passat qabel l-2013. Li ġara taħt gvern nazzjonalista. L-inġustizzi li seħħew f'nofs pandemija. U għaliex? Għaliex nemmnu? Li xogħol il-gvern, l-ewwel xogħol tal-gvern hu li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dak il-prinċipju ewlieni. U tibdel il-kwalità tal-ħajja tan-nies mhux billi titkellem, li titkellem tajjeb. Imma mbagħad in-nies fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar tal-ġimgħa, irridu jaraw il-miżuri konkreti, il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Is-sibt, il-ħadd, il-ġimgħa meta tmur tagħmel ix-xirja. Nħobb imur nagħmel għax-xirja u ngħid x'għandek meta staqsi lilek innifsek, x'għandek fil-but? X'tista' tonfoq? Jekk illum sejjer tiekol f'restorant f'nofsinhar, tista' tagħmilha din li tmur tikol f'restorant ta' domandi li jsaqsu l-familji. Meta jiġu l-ġenituri biex jibgħatu tfal tagħhom għal privat, taffordja li tibgħathom? Ta' domandi sempliċi li jsaqsu n-nies ta' kuljum. X'se jkollna għal madwar il-mejda tal-ikel? X'nistgħu nipprovdu fuq il-mejda tal-ikel? U dawk huwa il-mod kif irid jibqa' jaħdem dal-gvern li jibqa' sensittiv għal bżonnijiet tan-nies, viċin il-bżonnijiet tan-nies u li jaġixxi. U dil-ġimgħa qassamna batna daw iċ-ċekkijiet, kellna obbligu legali? Le. Kellna xi obbligu legali mal-ħaddiema tax-xatt u mal-ħaddiema tal-korpi? Ir-risposta hija le. Ħadd ieħor qabel l-2013 meta ġie biex jindirizza l-kwistjoni tal-overtime, overtime li ħadmuh il-pulizija kienu, jiġifieri mhux talbu xi privileġġ, talbu ħlas tal-overtime. Ħadmuh, għaddew is-snin, ma tħallsux tiegħu, u konna ressaqna niftakarni kontet nejna assoċjazzjoni tal-pulizija, l-MPA, u ressaqna il-claim tal-overtime maħdum lill-Ministru ta' dak iż-żmien. U konna niltaqgħu, u nerġgħu niltaqgħu, u jgħaddi xahar, u dejjem jgħidulek u issa naslu, tinkwita xejn, issa naslu. U jgħaddi x-xahar ta' wara, u qorbot l-elezzjoni, mbagħad f'mument minnhom niftakar kienu konna ltqajna rġajna biex niftehmu fuq l-ammont totali li kellu jitħallas u qalulna preskritt il-każ. Għadda żmien. Għax il-pulizija damu biex fetħu l-kawża qalulna. Daw ir-realtajiet ta' kif kienu jaħdmu ta' qabilna ma' pulizija li ħadmu u għamlu sejjat tax-xogħol. U aħna xedna ma' nfusna meta għamilna l-eżami ta' jekk għandniex inħallsu lill-werrieta
tal-ħaddiema tax-xatt jew lill-ħaddiema tax-xatt l għadhom ħajjin. Lil tal-korpi. Għadna obbligu legali m'għandniex, imma għandna obbligu morali. L-obbligu morali li nsewwu l-inġustizzji tal-passat. U hekk għamilna. Stajna nagħmlu hekk għax kif qal Edward, konna bil-għaqal. Għax minkejja li jkollok ix-xewqa jekk ma tkunx bil-għaqal u jekk ma jkollokx il-finanzi tal-pajjiż li jippermettu, tal-wedijiet, ma tistax twettaqhom. U ħadd gost nisma' l-Marija fil-kumment li għamlet dwar il-kwistjoni ta' sense entitlement. Li ġifieri li n-nies illum jippretendu l-affarijiet bid-dritt. Dan jista' jqajjem dibattitu. Imma x'differenza? Qabel l-2013 żewġ affarijiet kien ikollok bid-dritt. Kontijiet għolja u iżjed taxxi. Illum qegħdin nitkellmu dwar jekk huwiex tajjeb jew le li dak kollu li għamilna f'dal aħħar 7 snin jibqax bid-dritt jew le għand in-nies. Ir-risposta iva. Imma biex nagħmlu hekk irridu nkabru l-ekonomija. U rridu nkabru l-ekonomija bla ma ndaħlu taxxi ġodda. Dawn huma żewġ kriterji ewlenin li wellidhom Edward u li taw ir-riżultat tagħhom, il-frott ta' dik is-siġra li semma. Formula ekonomika li ħadmet. L-inċentivajna l-bżulija fin-nies. Mhux beżżajna lin-nies, mhux imbeżżaw in-negozji, mhux daħħalna lejra n-negozji, mhux daħħalna lejra l x'għandu dak u x'għandha dik u x'għandu ieħor iktar minni u dik inqas minni. Le, aħna gvern li nifirħu bis-suċċess ta' ħaddieħor. U dak li qed jiġbed lin-nies lejna, lin-nies qed jarfu li dal-gvern jifraħ bis-suċċess tagħhom. U min m'għamilx dak is-suċċess għax ma jistax, dawk il-faxix soċjali tisfel fis-soċjetà tagħna, irridu ninċentivawh biex jitla' l fuq. Ma tagħmilix dik billi tdaħħal lejra, tagħmilha dik billi tkun sensittiv. Semmi Edward, kull domanda li nagħmel meta nagħmlu miżuri ġodda iż-żgħir tisfel, in-negozji żgħar, il-ħaddiema żgħar, kif se jintlaqtu? Meta ġejna biex fassalna l-budget. Direzzjoni ewlenija x'kienet? Is-soċjali, iż-żgħar, il-pensjonanti. Hekk jemmen dal-gvern, għalhekk dejjem għedna li kburin bl-erru soċjali u soċjalisti tagħna. U dik il-formula ekonomika li tant ħadmet f'7 snin ta' ġid, ħadmet ukoll. Meta ġejna għal 8 xhur, 9 xhur ibsin li d-dinja diffiċli terġa' tara bħalhom. Sallum qatt ma rat bħalhom. U Alla ħares nerġgħu naraw bħalhom dal-aħħar 8 xhur li kellna, 8-9 xhur. Alla ħares, fej qatt ħlomna f'Jannar, fi Frar li għadda li dak li qed ngħixu llum kellu qatt jiġri. Saqsu lilkom infuskom, kull wieħed u waħda minnkom. Xi ħadd minna qatt ħolhom għadin. Ħadd. Li għalaq l-airport f'Marzu li għadda, li għalaqna l-iskejjel, araw minn xi xaddejna għalaqna numru ta' stabbilimenti. Ħdej pajjiżi oħra, ngħid li ma laqna xejn. Għax sal-lum għadhom kulħadd li reġa' mara l-total lockdown. Numru kbir ta' pajjiżi li marru għal mudell tal-lockdown. Aħna ħdimna differenti, imma r-realtajiet huma dak li huma. X'qed jiġri bħalissa barra minn xtutna? 20,000 jitilfu l-ħobża ta' kuljum. F'pajjiżna f'Ottubru nirreġistraw il-5 xahar konsekuttiv fejn naqqasna l-qatt. Mindu nidejna l-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju li għadda, xahar wara xahar wara xahar, għal 5 xhur konsekuttivi, 8 persuni kuljum jerġgħu jsibu xogħol. Dik ir-realtà. Għax investejna fin-nies. Dik ir-realtà, investejna fin-negozji. F'Ġunju kell nażla. Jew ma nagħmlu xejn, jew ninvestu 900 miljun euro fin-nies, fl-ekonomija tagħna, fin-negozji tagħna. Kienet deċiżjoni, Edward kien fuq quddiem tagħha, illi stajna noqogħdu lura u naraw kif se nirpiljaw.
jew nagħtu injezzjoni b'saħħitha. Morna għad-deċiżjoni li ninvestu b'saħħitna fin-nies. U ħadmet. Riċetta li ħadmet. U meta tissir din l-analiżi ta' kif kull pajjiż ħadem mill-aspett ta' saħħa waqt il-pandemija, mill-aspett ekonomiku, konvint illi l-ġudizzju fuq pajjiżna se jkun wieħed favorevoli ħafna. Illum il-ġudizzju m'għadhomx jagħmluh biss il-credit rating agencies, dil-ġimgħa kellna ġudizzju ieħor illi sar minn credit reform illi reġa' tagħna A+ bħala credit rating f'nofs pandemija u nerġgħu nirreġistraw credit rating minn din l-aġenzija. Minn din l-Aġenzija Ġermaniża, imma apparti minn hekk iċ-ċertifikat ittihulna l-Kummissjoni Ewropea li reġgħet approvat il-budget għal din is-sena u b'ċertifikat sabiħ miegħu wkoll, b'kummenti sbieħ fuq kif qegħdin nikkontrollaw id-dejn fil-pajjiż, kruċjali kif semma Edward, u fuq il-miżuri li għamilna. Il-vouchers, il-wage supplement, ir-riformi li qegħdin nagħmlu fil-wage supplement biex nibqgħu nħallsuh, biex inkunu nistgħu nibqgħu nħallsuh sakemm in-negozji kollha tagħna jirpiljaw. Aħna għamilna wiegħda li ma nħallu ebda negozju jikrolla. Li nipproteġu l-impjiegi tan-nies. Il-wiegħda kif jaf kulħadd qed inwettquha. Għaliex hemm minnha li jekk inħallu n-negozji tagħna jikrollaw, jekk inħallu l-impjiegi jintilfu u n-nies mingħajr xogħol, l-irkupru ekonomiku se jkun diffiċli. Dik hija r-realtà li antiċipajna u għalhekk ilqajna liha. Realtà li jekk tħarsu madwarkom f'pajjiżi oħrajn minkejja kull sforz li jagħmlu, ma rnexxilhomx jelbuha. F'pajjiżna irnexxilna. Ħarsu ma għamlu dal-eżerċizzju. Ma fejn f'pajjiżi oħrajn qegħdin naraw is-sens ta' normalità li hawn fi gżiritna. Imkien. U ħarsu lejn l-Ewropa kollha. Television. Mhux se ngħidilkom sifru, ma jkunx parir tajjeb. Imma raw x'qed jiġri. U taraw u tapprezzaw kemm ir-realtà li qed ngħixu f'pajjiżna għandna għax verament nożżuha. Fl-istess waqt ħbib tiegħi jiddispjaċini u sinċerament għandi soba kbira għal kull mewt li kellna f'pajjiżna. Wara kull mewt hemm familja. Irrispettivament minn kemm għandha l-età il-vittma, irrispettivament jekk kellix kundizzjonijiet ta' saħħa oħrajn, dik hija bniedem jew bniedma li tilef ħajtu u ħalla familja warajh. U għalhekk nerġa' nappella għas-sens ta' solidarjetà li ma naħsbux biss f'termini ta' jien u l-interess tiegħi li niċċelebra, imma fit-termini ta' ħaddieħor li jista' jkun f'qagħda vulnerabbli u għaldaqstant jeħtieġ li aħna lkoll nipproteġuh. U għalhekk dal-element iva ta' sagrifiċċju wkoll li rrid jagħmel kull wieħed u waħda minnha qed naraw il-prospetti dwar vaċċin kemm huma sbieħ. Kemm nieħu pjaċir li dan il-mument dejjem qiegħed joqrob. U għalhekk f'dal perjodu qasir illi fadal sa dik id-data li f'pajjiżna jkollna dożi ta' vaċċin li bihom nistgħu nlaqmu lill-popolazzjoni tagħna, ejja ħalli nibqgħu solidali flimkien, nibqgħu kumpatti flimkien, mhux qed nibgħat messaġġ ta' doom and gloom lanqas xejn. Nibgħat messaġġ reali fattwali illi importanti li nibqgħu soċjetà solidali u maquda flimkien f'dan il-mument. Hemm ukoll tara l-għaqal ta' dan il-gvern. Kif ħdimna dwar il-vaċċin? Ħdimna billi rajna li nkunu minn tal-ewwel pajjiżi li jkollna dan il-vaċċin. U x'se jsib il-vaċċin? Se jsib pajjiż li mhux paralizzat qabel jerġa' jibda r-rankatura għat tkabbir ekonomiku, għall-irkupru ekonomiku. Se jsib pajjiż li ma kellux bżonn imur għall-lockdown. Għax għamilna miżuri kliniċi speċifiċi li ħadmu. U ħadmu għax żammejna is-sitwazzjoni stabbli u sitwazzjoni taħt kontroll. F'pajjiżni iva nisħaq li s-sitwazzjoni hija stabbli u taħt kontroll. U għalhekk meta f'Diċembru jew Jannar illi ġej ikollna il-vaċċin disponibbli, se nkunu f'pożizzjoni vantaġġuża fuq pajjiżi oħra li nistgħu mill-ewwel
nibdew it-triq għall-irkupru ekonomiku, triq biex inġibu t-turizmu lura lejn pajjiżna, it-triq lejn in-normalità. U għalhekk importanti li f'dal ftit li fadal ma nippreġudikawx dak kollu li rnexxilna nagħmlu llum. U dik nistgħu nagħmluha b'mod wieħed biss, billi kull wieħed u waħda minna jikkopera. Mhux kwistjoni li l-gvern jordna li jsir hekk, kwistjoni li kull wieħed u waħda minna jobdi ir-regolamenti li hemm, li nosservawhom, li nifmu li hemm min qiegħed ibati bħalissa wkoll, li nifmu li hemm min qiegħed l-isptar minħabba l-COVID bħalissa, għada filgħodu Chris Ferno jien se nisbħu l-isptar. L-ewwel viżit għada filgħodu tkun l-isptar biex naraw li s-sitwazzjoni medika qiegħda tiġi kontrollata biex naraw li l-faċilitajiet mediċi huma tal-aqwa livell kif huma biex naraw li l-pazjenti tagħna fl-isptarijiet tagħna qed jingħataw l-aqwa kura u għalhekk li ħsibna biex ikollna l-aqwa riżorsi mediċi disponibbli dan hu l-mod kif jaħdem gvern bil-għaqal. Araw f'pajjiżi oħra ħarsu lejn l-Italja x'qed jiġri. Niddejjaq insemmi imma realtajiet li fejn Salerno Napli rajtuhom x'qed jiġri. Rajnihom. In-nies kif qed jieħdu l-ossiġnu minn ġol karozzi. U aħna f'pajjiżna għandna faċilitajiet mediċi li qed ilaħqu mal-bżonnijiet li għandu l-pajjiż. Dawk ir-realtajiet. Dawk huma realtajiet. U nerġa' ngħid imma li jiddispjaċini b'saħħa kif jiddispjaċih kull waħda wieħed u waħda minnkom għal kull mewt li jkollna. Imma bidejja fuq il-kuxjenza ngħid illi għamilna dak kollu illi stajna nagħmlu u iżjed minn dak kollu li stajna nagħmlu biex nipproteġu l-ħajjiet tan-nies u biex nipproteġu l-għajxin tan-nies ukoll. Dak huwa ċertifikat illi jiena nixtieq li eventwalment il-ġudizzju li eventwalment qed irid isir fuq dal-episodju li meta jiġu biex jiġġudikawna ħaddieħor għadha pitada, l-ġudizzju li tagħmel l-istorja fuq kull pajjiż jgħidu li Malta, il-Gvern Malti, f'dak il-perjodu partikolari ħadem bil-għaqal biex jipproteġi l-ħajjiet u biex jipproteġi l-impjiegi tan-nies. U għaraw ħbib tiegħi kemm importanti li żżomm dak il-bilanċ. Anka minn aspett ta' saħħa waħdu ninsew l-aspett ekonomiku, s-saħħa waħda. Ħarsu x'qed jiġri fejn kellek lockdowns stretti barra minn pajjiżna, fejn kellek l-eluq tal-istabbilimenti kummerċjali tal-ħwienet tar-ristoranti. U ħallew biss l-inqas essenzjali li fih jista' jopera, l-effetti fuq is-saħħa mentali, saħħet nitkellmu issa. L-effetti gravi li kien hemm fuq is-saħħa mentali kemm importanti li iva żżomm dak il-bilanċ. Dejjem li inti żżomm bilanċ bejn saħħa, bejn l-għajxin u bejn l-aspetti kollha li bejhom jgħix il-bniedem. Ix-xogħol, ir-rikreazzjoni, l-edukazzjoni, il-ftuħ tal-iskejjel. Kal-ftuħ tal-iskejjel araw x'reżistenza kellna bil-ftuħ tal-iskejjel. Iż-żmien ma ngħidx tagħna raġuna x'mhix kwistjoni li jtik raġuna l-edukazzjoni għandna l-koll naqblu li hija essenzjali għall-iżvilupp akkademiku u soċjali tuliedna, ma kienet deċiżjoni li b'kuraġġ ħadniha. Ħadniha bil-għaqal, bil-protokolls u ħadmet. U llum verament ninsab kuntent li t-tfal tagħna qed imorru għall-iskola tagħhom li qed ikollhom il-progress li nixtiequ fl-iżvilupp akkademiku u soċjali u dan huwa li jikkaratterizzana mbagħad bħala soċjetà maquda. Naqbel ħafna mal qalet Marija. Kemm kera l-firda? Kera wisq. U mbagħad firda fuq il-politika f'pajjiż ċkejken bħal tagħna ta' 500,000 ruħ. Li inti tkun maqsum minn nofs. Għal xiex? Għal xiex? Imma possibbli hemm fuq xiex illum fl-2020 indaħlu il-firda, ejja niddibattu l-idejat. Ejja ngħidu minn għandu l-aħjar politika ekonomika għal pajjiż, l-aħjar politika barranija. Min jemmel aktar li Malta hija stat Ewropew konvint mit-twemmin tiegħu u min kapaċi jiddibatti l-aktar u jġib l-aħjar pakketti ta' negozjati għal Malta mill-Ewropa. Ejja niddibattu fuq hekk. U mela niddibattu fuq elementi ta' diviżjoni. Pajjiż binqas minn 500,000 ruħ aħna. U noqogħdu indaħlu hemm min u nemmen li dak in-numru ta' nies dejjem jiġkien b'saħħtu, ma nistax ngħid li mhux grupp b'saħħtu ta' nies, ma dejjem jiġkien. Jew dejjem jiżola ruħu iktar. Imma qiegħed hemm. U jiddispjaċini li nara illum fis-sena 2020 wara li suppost
saru bidliet fin-naħa l-oħra li jien fimt almenu x'fimt jew xi xtaqt illi dak il-bidliet iwasslu biex il-politika f'pajjiżna issir fuq livell ta' idejat min għandu l-aqwa idejat biex imexxi l-pajjiż il qudiem għal 10 snin li ġejjin. Hekk fimt jew hekk xtaqt. Imma il-fatti qed juruna li mhux hekk ġara. Anzi, bil-kontra, dil-fazzjoni żgħira ta' nies illi kompletament taħkem lil kap dajjef, illi mhuwiex kapaċi isabbat saqajh u jgħid le għal firda. Deċiżjoni li nifhem mhijiex faċli fil-kuntest tal-partit tal-oppożizzjoni, imma hija neċessarja. Neċessarja xi l-ewwel wieħed nemmen li għandu jkollna oppożizzjoni illi tkun waħda kostruttiva li tikkritikana, imma li fuq kollox jien xtaqt li f'dawn l-aħħar xhur kellna għajnuna mill-naħa tal-oppożizzjoni. Fid-dibatt għaddejna minn pajjiż li għaddi minn pandemija l-iktar mument fejn kien importanti li jkollna laqda nazzjonali. U x'kellna? F'Marzu jew f'April kienu qalulna biex imorru lockdown, misni smajt minnhom dakinhar. Immaġinaw li kieku smajna mill-oppożizzjoni u morna lockdown x'kien jiġri minn dan il-pajjiż. U mbagħad mill-lockdown, mill-idea dwar lockdown, marru biex jagħmlu elezzjoni interna min-naħa bdew jgħidulna qed ħallu n-nies jiltaqgħu flimkien huma laqgħu 21,000 ruħ biex jivvotaw għall-elezzjoni tal-kap. Dar-realtajiet li din l-għajnuna jgħod fi xkil li sibna min-naħa tal-oppożizzjoni. Dik. Dawk ir-realtajiet, dawk. Dil-ġimgħa xrajna. Mela xhur. Issa jien wieħed milli kif qal Edward, jekk hemm ilma maħmuġ ġol banju li fih tkun ħsilt lit-tarbija, dak narmuh. Imma ma tarmix it-tarbija. U fejn kien hemm bżonn bidliet, illum ħadd ma jiddubita li ħadna d-deċiżjonijiet kollha meħtieġa u bdilna. Anka fejn id-deċiżjonijiet weġġaw, imma la kienu meħtieġa l-interess tal-pajjiż, la kienu meħtieġa biex ngħaddu l-manival, biex ngħaddu targets oħrajn importanti. Wara kollox iktar milli biex ngħaddu targets importanti għax illum konvinti mill-governanza tajba. Għamilna l-bidliet kollha li kien hemm bżonn. Ma xrajna min-naħa l-oħra. Rajna kummissjoni tal-etika illi investigat jew suppost investigat deputat ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, deputat li kien ilu jipritka l-perfezzjoni f'daw l-aħħar mhux xhur f'da l-aħħar snin. Jien kważi kont nistħi noqgħod ħdejh għax ngħid kemm għandi difetti. Kemm jien imperfett ħdejh dan. Ir-raġier qed jgħidu li kien jonsu. Prova jmur fuq il-qabar ta' Kristu biex iġib ir-raġiera, imma daw ir-realtajiet li inti mbagħad meta tara dak li verament tagħmel, tara kemm għandek kwistjonijiet ta' ipokrezija. U x'għamlet dil-Kummissjoni tal-Etika x'hemm jien li se joħroġ messaġġ li dak kien il-passat u għall-futur se nimxu b'mod differenti, ma mhux bil-kont nagħmlulu eloġu kemm qed jiġġieled ġlieda b'saħħitha kontra il-gvern jew kontra min qalu ma nafx eżattament x'qalu, naf li qalu żgur li jagħmlu eloġju f'dak li kellu jkun ċensura b'saħħitha, għax int ma tistax tiċċensura x'għamlet Ramona u int qed tagħmel ar minnha. Għax hekk ma jkollokx kredibilità. Mbagħad qalu ħantuh qalu rrakkomandaw il-partiti tieħdu id-diba, terġax taħu daqqa żgħirek fuq idejh. U beda jagħmel ar minn sija wara. Dak problemi li fil-verità jissolvihom l-oppożizzjoni, problemi tagħhom, aħna niffukaw fuq kif se nagħmlu ġid lin-nies. In-nies iridu jafu x'għamilna lihom, x'għamilna dil-ġimgħa. U ta' ġimgħa b'ġimgħa se nkun qed niġi qudiemkom u ntikom rendikont ta' x'inkunu għamilna f'dik il-ġimgħa. Inawgurajna pont ġdid, il-pont tal-Għaqda. Flimkien mal-Ministru jien Borġ ma' Stefan Zrinzozzo, parti l-tnejn selmilhom ta' kemm qegħdin jaħdmu.
Stefan fuq livell ta' fondi Ewropej jien mutur li jaħdem u dejjem ġejb aktar proġetti fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu nniedu aktar proġetti ħankomplu nagħmlu l-ġid lil dan il-pajjiż. U tal-proġett tal-pont kien wieħed ħdejn il-proġetti l-oħrajn li għamel relattivament żgħir ta' b'investiment ta' €1,600,000. Ma kellu sinifikat iktar mill-proġett innifsu. L-ewwel nett. ġib magħha. Ħadd pjaċir nitkellem ma' anzjan li kien qiegħed jaqsam min-naħa ta' fejjejx sejjer lejn in-naħa l-oħra, kien kellu xirja żgħira, tal-pont għalija jfisser differenza enormi. Differenza enormi. Għalina li forsi jista' jfisser ftit dak il-pont, għan-nies ifisser għal min ikun mill-qut ifisser differenza enormi. U għalhekk li rridu nibqgħu gvern iva sensittiv għal bżonnijiet tan-nies. Żgħar kemm huma żgħar. Għax il-bżonn żgħir tiegħi jew dak li jien nara bħala bżonn żgħir, għal min ikun mill-qut jaf ikun l-ikbar bżonn li għandu f'ħajtu. U għalhekk li tibqa' gvern viċin in-nies li tisma', tħoss il-polz tan-nies u taġixxi. 6,000 persuna li jbatu mill-chronic obstructive airway disease li llum se jkollhom il-mediċina tagħhom li se tkun fuq il-formularju tal-gvern. Jiġifieri se jieħdu dik il-mediċina b'xejn. Dik li għamilna din il-ġimgħa. Kellna lil Chris Fern illi ġie elett biex jingħaqad mal-board tal-One Health Global Leaders Group li se jkun li huwa grupp li se jagħti pariri inkluż lil World Health Organization. Insellimlek Chris proset tas-suċċess li għamilt. Kemm nifraħ bis-suċċess ta' Maltin bħal Chris li jagħmlu ġieħ lil pajjiżhom kemm f'Malta u kemm meta jkunu barra mixtutna. Għamilni żjed. Ftehim settorjali ma' Forzi Armati ta' Malta li minnu benefikaw 1,750 soldat tal-Forzi Armati li flok ma provajna nitfawhom il-ħabs. Kif għamel ħadd ieħor, morna qudiemhom b'dan il-pakkett b'saħħtu jixirqilhom kull 1 cent li ħareġ minnu. Jixirqilhom kompletament tas-sagrifiċċju tad-dedikazzjoni tal-imħabba li għandhom lejn pajjiż dak kien verament ftehim b'saħħtu li jmur li jaħdem b'effett retroattiv, jiġifieri mhux minn meta ġie ffirmat imur blura għal Jannar ta' din is-sena u saħansitra f'ċertu każijiet għal Jannar anke tas-sena ta' qabel. Ġifieri s-soldati se jkollok ħafna u ħafna minnhom li se jirċievu barra pakkett finanzjarju miżjud minn dakinhar tal-firma ċekk tal-arretrati blura. Dawk ir-realtajiet. Ħadd ieħor ipprova jitfaħħom il-ħabs u meta ngħid ippruvaw jitfgħu is-soldati l-ħabs u l-brigadier biex naseġġera x'hekk ippruvaw, illum jien wara hekk irid immur il-lesti. Risposta f'kawża li reġgħet infetħet kontra pajjiżna, mhux biss biex jinġiebu 52 immigrant lura lejn Malta, dik parti minnha. Imma dikjarazzjoni fost oħrajn li l-gvern, li jien il-Ministru tal-Intern, li l-Brigadier kiser id-dritt tal-ħajja tal-immigranti. Dawk huma ir-realtajiet ta' pressjonijiet li aħna ikollna niġġieldu għalihom ta' kuljum li f'kuntest ta' pandemija aħna għandna l-min minn ġewwa dan il-pajjiż li ifixkel il-ħidma tagħna li l-interess tiegħu huwa li jġib xi dikjarazzjoni li ksirna l-liġijiet tal-pajjiż. Dawn biex tifhmu l-pressjonijiet ta' pandemija. Imma mbagħad ikollok min internament jagħmillek dal-pressjonijiet miżjuda ma jimpurtax. Aħna mmorru quddiem il-qorti, nista' nibda nitlaq quddiem il-qorti, b'wiċċi minn quddiem b'kuxjenza safja li għamilna dak kollu li stajna nagħmlu biex insalvaw il-ħajjiet, inkluż flejt il-kbir,
Għax fuq dakinhar qed jakkużawna fil-waqt li ħadd ieħor kien qiegħed fil-kumdita tad-dar tiegħu. Aħna konna din flok mal-familja tagħna naraw kif se nsalvaw il-ħajjiet. Dawk ir-realtajiet. Però ħbib tiegħi aħna nibqgħu nħarsu l qudiem għax fl-aħħar mill-aħħar aħna nitkellmu dwar il-pożittività u l-ottimiżmu. U n-nies dak li jridu għada x'se jfisser għalihom, għada, mhux il-bieraħ, għas kważi llu għada. Għada tal-gvern qiegħed joffri futur aħjar lin-negozji tagħna, lill-ħaddiema tagħna, lill-istudenti, lill-anzjani tagħna. Il-ġimgħa kelli inawgurazzjoni ta' negozju żgħir. Mhux enormi l-investiment li jagħmlu. Imma meta titkellem magħhom tara l-kuraġġ li f'nofs pandemija qed jinvestu fi żjed investimenti u mhux qed iħarsu għallum, qed jinvestu llum għal 10 snin li ġejjin. Il-viżjoni tan-negozji tagħna insertat taqbel eżatt mal-viżjoni li għandu l-gvern. Qed iħarsu għal 10 snin li ġejjin u li lil minn hekk ukoll. U dak li rridu nofrulhom aħna n-negozji tagħna isserħan il-moħħ li l-aqwa sostenutur tagħhom huwa l-gvern. U l-gvern qatt mhu se jħallihom jinżlu aqqas mument ta' pandemija ma ħallejnihom aħseb wara għal quddiem meta l-affarijiet se jiġu għan-normalità. X'għamilni żjed dil-ġimgħa? Fadal. Ħadd ieħor mar barra l-pajjiż u kisser jopprova jkisser il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. X'għamilna nhar il-ġimgħa? Jumejn ilu. Nidejna setta regolamenti kompletament ġdid. Li bih se nkunu qed naqilbu ta' taħt fuq il-mod kif jaħdem dan il-programm. Dak il-mod ta' kif jaħdem min iħobb il-pajjiż, mhux li tmur fl-istituzzjonijiet Ewropej u ssenslu l-pajjiżek li inti tara x'qed tgħidlek il-Kummissjoni Ewropea. Mhux tinjora dak li qed tgħid il-Kummissjoni, tista' taqbel, tista' ma taqbilx. Ġa ddikjarajna illi hemm punti fejn ma naqblux mal-Kummissjoni, imma mhux tissupervja s-sabbat sieqek u taddas rasek fir-ramel. Le. Bdilna r-regolamenti, indirizzajna l-concerns tal-Kummissjoni llum. Nersqu biċċna minn quddiem daw ir-regolamenti ġodda, emendati, li bih nemnu li dak li kien il-programm ta' ċittadinanza b'investiment issa f'verżjoni kompletament mibdula bi prinċipji u kriterji mibdulin nistgħu nibqgħu għaddejjin bih. Għaliex? Ngħidu għax iridu nsabtu saqajna u tad-ditana? Le. Għaliex? L-ewwel nett nemnu li dan il-programm kien issa m'għadux programm. Imma l-prinċipju wara jirrispekja u jirrispetta il-valuri ewlenin li fuqhom hija mibnija l-Unjoni Ewropea. Dak jirrispetthom kollha. Imma t-tieni punt huwa wkoll il-ġid li stajna nagħmlu b'dak li ġie mill-programm. Insemmi xtajna l-puttinu. Eżempju żgħir. Qalu li tużax il-mart biex tiġġustifika programm. Le, qed inkun fatwali u ngħid ftit mill-ħafna li għamilna b'dak il-programm. Tista' tikkritikana u tgħidilna qed tużaw lil ħaddiema biex tiġġustifikaw programm meta tgħid li l-programm mena fil-weight supplement, ma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad mela jekk tajna l-weight supplement jgħidulek issemmihx biex tiġġustifika l-programm. Jekk inti ent NGO li tagħmel tant u tant ġid mal-marit jgħidulek issemmuhx. Ma x'fih ħażin imbagħad insaqsijina fl-aħħar mill-aħħar. Għax kieku hemm, kieku jien flok l-oppożizzjoni ngħid ejja naraw kif qed jintefqu minnu il-flus. Jekk il-flus mhux jintefqu tajjeb, ejja ma jimpurtax ejja niddibattu. Ma qatt ma saqret dik il-kritika. Bl-istess mod li ma jistgħux jikkritikaw kemm ġemmajna bih dal-programm. U ġemmajna l-min ġemmajna? Ġemmajna għalija? Ġemmajna n-nies. Ġemmajna l-pajjiż. Ġemmajna biex jekk jiġri kif ġara llum għaddix nitkellmu fuq jekk xi darba tiġri xi ħaġa. Qabel konna niftakru għan-narrattiva, konna ngħidu biex ikollna mġemma biex jekk jiġri xi ħaġa ikollna mfadlin. Issa dik ix-xi ħaġa ġrat. U dik ix-xi ħaġa meta ġrat sibna lil dak il-karus li jissejjaħ NDSF li sibnieh hemmhekk biex stajna nieħdu minnu
u stajna nwiżnu n-nies. U għalhekk illi iva nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna biex nippreservaw l-iskema li kellna issa kif mibdula għaliex nemmnu li biha jista' jibqa' isir ħafna u ħafna ġid għan-nies. Imma hekk taħdem jekk tkun tħobb il-pajjiżek, mhux billi tmur barra u tgħid Malta korrotta, Malta għandna programm li jikser il-prinċipji Ewropej. Jekk inti temmen li dal-programm kien jikser il-prinċipji Ewropej, nagħmellek domanda, għax ma ressaqx il-qudiem emendi biex issaħħu dak il-programm. Għal xiex is-soluzzjoni għal diffikultajiet tkissir. Jibba nemminx fit tkissir. Jekk kellna test tal-manival li rridu ngħadduh, m'għadniex ejja nagħmlu miżuri biex noħolqu kull settur u ngħaddu l-manival bil-kontra. Nagħmlu miżuri li jkunu kliniċi, li jkunu targeted biex ngħaddu t-test imma li nħallu l-industrija tagħna jaħdmu. Dak huwa l-mod kif jaħdem gvern li huwa serju. X'għamilna? Jekk kien hemm bżonn istituzzjonijiet li jidhru iżjed li qegħdin jaħdmu, tajnihom il-kuraġġ biex jaħdmu. Għamilna r-riformi. Jekk hemm bżonn prosekuzzjonijiet fuq ċertu reati ma kinux qed isiru biżżejjed, tajna direzzjoni li l-istituzzjonijiet se jaħdmu b'mod awtonomu u kulħadd jagħmel xogħlu. Dak l-unika messaġġ li bad. Lill-Korp tal-Pulizija, lill-Ġudikatura, lill-Avukat Ġenerali. Għamlu xogħolkom. Il-Gvern jagħmel xogħlu xogħol il-Gvern li jmexxi. Xogħol il-Gvern mhux li jkun kummissarju tal-Pulizija, mhux li jkun Avukat Ġenerali, mhux li jkun imħallef, dak hemm l-istituzzjonijiet u jagħmlu xogħolhom. Xogħol il-Gvern li jmexxi l-pajjiż u joħloq il-ġid tan-nies. U batna dak il-messaġġ sempliċi. U qegħdin taraw kif l-affarijiet jgħid ħadd ieħor illum pajjiż li gburi ngħid li fil-kredenzjali demokratiċi tagħna, fil-kredenzjali ta' governanza tajba tagħna, qegħdin fuq quddiem nett ma' kull stat membru Ewropew. U meta ngħid ma' kull stat membru Ewropew mhux qed nirreferi għall Bulgarija. Ħallejha għal ħadd ieħor tal-Bulgarija tajjeb kollox tajjeb u tagħna kollox ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar gvern li jiddeċiedi. U l-ġudizzju ta' kulħadd fuq dan il-gvern huwa li dan il-gvern mhux perfett. Kien hemm affarijiet li stajna nagħmlu aħjar iva. B'umiltà ngħid li iva kien hemm affarijiet li stajna nagħmlu aħjar. Ħadd ma jista' jlumna li ma niddeċidux. U dik illum hija distinzjoni fundamentali bejn iż-żewġ forzi politiċi fil-pajjiż. Tnejn anzi huma id-differenzi ewlenin. Gvern u moviment li jemmen illi n-nies trid tgħinhom jitilgħu il fuq li ma jemminx flejra u ma jemminx fil-firda għal partit politiku li l-elementi li jmexxuh jemmnu li tista' xi darba timxi l qudiem billi tkisser lin-nies, ara kif qatt inti n-nies jistgħu jemmnu li toffrilhom alternattiva aħjar meta tkun qed tkisser pajjiż, meta tkun qed tkisser in-nies, meta tdaħħal lejra. Dak l-ewwel kriterju ewlieni li jiddefinina. It-tieni wieħed, naħħa li ma tieħu deċiżjonijiet qatt, naħħa li tiddeċiedi li ma tiddeċidix, għal gvern li kontinwament jiddeċiedi. U kif qalet Marija, kemm kellna deċiżjonijiet ibsin x'nieħdu f'dal-aħħar xhur. Min Jannar ta' kuljum trid tiddeċidi fuq kwistjonijiet li jġibu normalità politika. Ħadnihom. Tittieħu deċiżjonijiet bla preċedent li qalbu l-governanza ta' pajjiżna ta' taħt fuq. Ħadnihom. Deċiżjonijiet ta' kuljum fuq kif ħatilqa għall-effetti fuq is-saħħa tal-pandemija. Ħadnihom. Deċiżjonijiet ta' kuljum kif ħatilqa għall-impatt ekonomiku, għall-impatt soċjali li ġabet il-pandemija. Ħadnihom. Riformi oħrajn li saru, ħadnihom ukoll. U nibqgħu nieħdu deċiżjoni wara oħra sakemm id-deċiżjonijiet ikunu għal bżonn tal-pajjiż nibqgħu noħduhom mingħajr biża'. Aħna gvern li jiddeċiedi u magħna taf fejn qiegħed. Unħares iva b'entużjażmu kbir għal għada fejn għada se tkompli l-ħidma tagħna
bħala l-aktar kabinett żagħżugħ li qatt kellna f'pajjiżna. L-aktar kabinett femminili. L-aktar kabinett tawċi, ħbib tiegħi. 3 ministri għawċin. Mhux biss l-ewwel darba li għandna 3 ministri minn Għawdex, imma l-ewwel darba li għandna 3 ministri nisa. Flimkien ma' Rozjem bħala segretarju parlamentari, fuq kollox, kabinett ta' stoffa. Dan li għamilna gburin li aħna Maltin. Dan. Dak li għamilna gburin li aħna Għawċin, li aħna Maltin, li nifirħu bis-suċċess ta' ħaddieħor. Iva, naraw kif se ninċentivaw il-familji tagħna li jibqgħu mixjin il-qudiem li n-negozji tagħna li nibqa' ndaħħal fihom kuraġġ, iva mar nemmen ħafna fil-kuraġġ. U jkolli bżonnu jien ukoll. Nammetti. Imma nistqarmakom ukoll li verament qed inħares il-qudiem lej il-bqija ta' Novembru li fadal, lej Diċembru, Jannar, meta jkollna l-vaċċin ħalli inħarsu l-qudiem u ngħidu dan kien perjodu, ma ngħidx perjodu negattiv, perjodu li fih tallimna ħafna. Valuri tal-familja, ċertu valuri oħrajn tal-importanza li naħsbu għal xulxin, l-importanza tax-xogħol, semmija Edward, ix-xogħol, li nippreservaw ix-xogħol, xogħol ta' kwalità, negozju ta' kwalità, se nibqgħu gvern li huwa ħafna u ħafna business friendly, u nibqgħu nagħmlu l-ġid lin-negozji tagħna ħalli mill-ġid igawdu l-ħaddiema, igawdu l-pensjonanti, igawdu l-istudenti, igawdi kulħadd. Kuraġġ, tama, pożittività, ottimizmu, ejja nilħqu l-aspirazzjonijiet tagħna u nagħmlu isem għal pajjiżna flimkien Għawċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem. Grazzi. Grazzi. Bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nirringrazzja lilkom kollha naqgħodtu magħna ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista lilkom li segwejtuna permezz tal-Istazzjon 1 u fuq il-midja soċjali. Nixtieqilkom il-kumplament tal-ħatti tajjeb. Insellmilkom. 1 għadu kemm wassal xandira politika.